Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira ta' Santa Marta, Marija u Lazzaro. Oriġinarjament din kienet il-festa ta' Santa Marta waħedha, Papa Franġisku xtaq illi magħha nżidu lil ħuta Santa Marija u Lazzaro wkoll. Din il-familja fejn Ġesu kien imur għandhom u kienu ħbieb ta' Ġesu. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox ibnek Ġesu oġbu li Santa Marta, Marija u Lazzru jilqgħu għandhom bil-qalb. Bit-talb tagħhom għatina li naqduk bil-fedeltà li l-ħutna kollha fi Kristu biex inti tilqana għandek fis-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew nħobbu lil xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu mħabba. B'dan deritinna l-imħabba ta' Alla, għax Alla bagħat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna hu. U bagħat lill-Ibnu bħala tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u mħabbtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina, għax tagħna sem mill-Ispirtu Santu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bagħat lill-Ibnu biex ikun is-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. Hekk aħna arafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien.
ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Ngħidu flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Ngħidu flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Ngħidu flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu, għax xejn ma jkun jonqsu min jibża minnu. L-imkabrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min ifittex lill-mulej ma jkun jonqsu ebda ġid. Ngħidu flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej u min jimxi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal fraħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kelloħta jisimha Marija li niżlet bil-qeda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej min tixtara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuq ibiss, mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha Marta, Marta, int tieħu rasek u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma ħaġa waħda hi meħtieġa. Hi Marija li għażlet is-sem it-tajjeb u ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Laqatu għandha waħda mara jisimha Marta. Hawnhekk fl-Evanġelju skont San Luqa għandna din il-ġrajja meta Ġesu imur għand familja ħbib tiegħu Marta flimkien moħta Marija u kellhom ħuhom ukoll Lażru li ma jissemmix il-ċirkostanza ma jissemma f'mumenti oħra. Din is-silta insibuha biss f'San Luqa. U turina qabel xejn l-ospitalità kif din il-familja kienet tilqa bil-ferħ lil Ġesu. Jien nixtieq inħarsu lejn dawn it-tnejn, Marta u Marija, ħanaraw kif Ġesu jagħmel enfasi fuq x'għandu jiġi l-ewwel, is-sem it-tajjeb f'din is-silta. Marta hija li laqatu għandha. Marija jgħidilna l-Evanġelju l-ewwel ħaġa li għamlet kif Ġesu daħal għandhom niżlet bil-qiegħda f'riġlejh tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. L-ewwel ħaġa ħallit kollox, qadet hemmhekk bil-qiegħda tisma' lilu. Għaliha li kien importanti huwa li issa trid tisma' lilu. Marta min-naħa l-oħra dik li laqatu għandha. L-ewwel ħaġa li għamlet hi
bdiet tagħmel ħafna xogħol tad-dar. Naturalment, nimmaġina jien li għalih stess kienet qiegħda tagħmel ħafna xogħol għal Ġesu stess biex isib ambjent aħjar, forsi anki għall-ikel. Kellha ħafna x'tagħmel. Ma mhux biss, meta rat il-Marija hemmhekk bil-qiegħda fil-ġej Ġesu, qalet dina tajba, jiena naħdem u din għaddejja hemmhekk ma tagħmel xejn. U l-Ġesu qaltlu ċettara ħallit ix-xogħol kollu fuqi. Melejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Sa kull min ikun involut fil-xogħol tad-dar jifhimha lil Marta, speċjalment jekk tkun persuna li tagħmel ħafna xogħol u tara xi ħadd id-dar qiegħed bil-qiegħda jara t-television pereżempju ma jagħmel xejn, ma tistax tgħinni naqra. Dan kien is-sentiment ta' Marta u nifhmuha. Imma importanti ħafna nifhmu x'rid jgħid Ġesu meta lilha qalilha inti tħabber rasek fuq ħafna ħwejjeġ, imma ħaġa waħda meħtieġa u Marija għażlet is-sem it-tajjeb. X'rid jgħid Ġesu? Ġesu mar għandhom u l-ewwel marit min jisimgħu. Mhux min jaħdem għalih, imma l-ewwel min jisimgħu. U Marija kienet dik li qagħdet tisimgħu. Kien importanti x-xogħol, id-dar, imma l-ewwel marit min jisimgħu. U naħseb dan huwa messaġġ tajjeb ħafna għal ħajja tagħna. Illa għaliex anki aħna stess qed ngħid għalina saċerdoti li x-xogħol tagħna huwa li naħdmu għal mulej, l-ewwel ma jrid minna, manki minn kull nisran u nisranija, huwa li ikonna l-ħin ma' Ġesu li nisimgħuh. Qabel naħdmu għalih, qabel nagħmlu xogħol li huwa tajjeb fejn nifsu, l-ewwel nisimgħuh. Illa għaliex meta nisimgħuh, ġifieri meta jkollna l-ħin miegħu fit-talb, fis-skiet, imbagħad hu jilluminana. X'inhu l-aktar importanti? X'jiġi l-ewwel? Kif għandna naħdmu? Bliema spirtu għandna naħdmu? Ara d-differenza. Għalhekk Ġesu qed jgħid għażlet is-sem it-tajjeb, aħna għandna bżonn dal-ħin miegħu fis-skiet, fil-kwiet, fejn nisimgħuh u nitkellmu miegħu, ħalli l-mulej mbagħad jgħinna biex ix-xogħol nagħmluh tajjeb, nagħmluh b'dedikazzjoni, imma narfu wkoll dak li jiġi l-ewwel li hu l-iktar importanti u narfu wkoll kif għandna naħdmu bliema spirtu għandna nagħmlu x-xogħol. Anke jekk qed nagħmlu xogħol li hu ta' ġid, huwa importanti li jkollna din l-għajnuna mingħand il-mulej li jisperana u għalhekk dal-ħin li ngħaddu miegħu qatt mhu ħin mitluf jew ħin sekondarju imma jiġi l-ewwel. L-iktar ħaġa meħtieġa kif jgħid Ġesu, is-sem it-tajjeb. Jew nitolbuh illum il-mulej sperati din il-ġraja sabiħa ta' dawn iż-żewġ taħwa, nitolbuh li jkollna dan l-ispirtu li kellhom huma flimkien ma' ħuhom Lażaru illi jilqgħu il-Ġesu din l-ospitalità sabiħa illa li Ġesu kien ħabib tagħhom, ħabib tas-sew. Imma nitolbu anki li nieħdu l-parir li jagħti Ġesu. Li l-ewwel inkunu miegħu u nisimgħuh, imbagħad hu jurina kif għandna naħdmu bliema spirtu, bliema ħeġġa, ħalli x-xogħol li nagħmlu jkun tas-sew ta' ġid. Nisqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina mulej il-grazzja li aħna jkollna ħin biex nisimgħuk
ħalli inti tnebbaħna u tarrafna aktar dak li huwa l-iktar importanti fil-ħajja u kif għandna nagħmlu l-ħidma tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Inna mulej biex ikunna dejjem sentimenti ta' ospitalità li nilqgħu l-oħrajn bħalma laqgħuk Marta u Marija u Lazzru fid-dar tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isplarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qed jagħtuhom is-servizzu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajna, fl-Art Imqazza, f'Gaza. Nitolbu biex il-mulej jgħin ħalli jkun hemm jispira nies b'sentimenti ta' paċi ta' għaqda u nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-violenza, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjeta tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew l-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nxandru mulej li ġubijiet kbar li inti għamilt f'Santa Marta, Marija u Lazzru fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex kif lilek oġbitek ix-xhieda ta' mħabbithom hekk ukoll jogħġbok tilqa' s-servizz tagħna għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li ntatihom mal-merti tagħhom u ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna mdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda qalbna qawwija niġlu t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli u mal-ġemgħa kotrana tal-qaddisin intendu l-innu tat-tifħer tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati għall-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn ma jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Marta, Marija u Lazzaro qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbirja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrilna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. L-isem ta' Kristu ħaresni ħajja ta' dejjem, amen.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej il-ġisem imqaddes u d-demm għażiż ta' ibnek il-waħdini. Għamel li din it-tqarbina tgħinna ninfatmu mill-fruwat tal-art biex fuq l-eżempju ta' Santa Marta, Marija u Lażaru nħobbuk dejjem iżjed minn qalbna. Ħanaslu filena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġin jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk il-persuni kollha li jieħdu ssieb id-dar, ix-xogħol tad-dar biex il-mulej jgħinhom
fix-xogħol tagħhom, fil-ħidma tagħhom, jagħmluha b'imħabba ma dejjem ukoll faqda miegħu wara li jkunu semgħu lilu u ħadu l-ispirazzjoni minn għandu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Umm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Umalla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissimo Rina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusef tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midimbin, issa u fissija tal-mowtana, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissimo Rina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna
دور لنا داك العينين تيك تلهنينا ورينا وردنا التروفرمنت الجسوف رتنبيرك تجفتيك وهنينا وبيا وحلوة فيرجن ماريا. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi sa tnatek ikuli trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbira kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Enna għalina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek bulejana nitolbuk li għawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħnina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, Santa Marta Maria u Lazzru, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollu tiegħu.